Mhux minnu li l-warrants tal-għalliema se jitneħħew jew jiġu rtirati u l-ebda warrant mi se tiskadi. Sostna dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni fi stqarrija b'risposta għal kritika mill-Union Maltija tal-għalliema l-MUT għal abbozz ta' liġi biex jiġi aġġornat l-att dwar l-edukazzjoni. F'laqgħa mal-membri tax-Xandir, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, Frank Fabri, qal li l-liġi proposta tneħħi il-poter li l-Ministru jagħti jew ineħħi il-warrant tal-għalliema. Minflok stqar li dan il-poter se jgħaddi fidejn il-Kunsill għall-Professjoni tal-Għalliema. Dan il-pass kien imfaħħar mill-MUT. Dwar kritika li l-liġi kif proposta se torbot il-warrant mal-iżvilupp kontinwu tal-għalliem, Dr. Fabri spjega kif dan jinsab diġà fil-liġi eżistenti u la darba tgħaddi liġi ġdida dan se jkun irregolat mill-istess Kunsill. Saħaq li permezz tal-ftehim settorali iffirmat fl-aħħar tas-sena li għaddiet, issa l-edukaturi se jkollhom il-mezzi biex jagħmlu dan l-iżvilupp kontinwu li joffru wkoll qatt ta' inċentivi, fosthom promozzjonijiet li qabel ma kinux aċċessibbli. Żied li l-liġi tħarrax il-pieni għal kull tip ta' vjolenza jew theddid fuq l-edukaturi u dawk kollha li joffru servizz fil-ħidma tal-iskejjel. Intqal ukoll kif il-Ministeru stieden lill-MUT biex jiddiskutu dawn il-bidliet.